bil-maqdes ta' milu, il-firxet id-dijam, li tixet imħabtek, tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Eżjes illum qegħdin nagħtu bidu għal dan ix-xahar ta' Mejju u sejrin ninaqdu anke l-lejla mal-Papa biex minn kull santwarju lill-Omna Marija għat-tmiem tal-pandemija. U fuq is-sussidju li bagħtilna anke il-Papa f'dawn is-santwarju ta' kuljum fil-bidu tal-ġurnata tingħat din iċ-ċelebrazzjoni imsejħa il-mixela tal-lampa taż-żejt fejn imbagħad wara li nisimgħu l-iskrittura u ngħidu t-talba lill-Omna Marija titħabbar ukoll l-intenzjoni tal-Papa li għalija hija teħeġġiġna biex matul il-ġurnata kollha nitolbu skont din l-intenzjoni. Ssir issa għalhekk il-mixela tal-lampa ma ninsewx li dan ifisser id-dawl ta' Kristu li jdawwa lil ħajja tagħna kif ukoll id-dmir tagħna li jinkunu dawl għall-oħrajn. Nisimgħu s-silta mill-Iskrittura. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad għalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Għalilhom, kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla jew issa nħabbel rasi min-nies, imma għall-inqas għax din l-armla dejqitni ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejlu nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq. Se joqgħod itawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr Ħuti eżjes, iż-żmien tal-pandemija ħalla effett qawwi fuq ħajjitna. Din il-prova hija okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna biex nissettqu fit-tama u nwettqu ġesti ta' imħabba permezz ta' opri ta' karità tal-ġisem u tar-ruħ. Ħafna ġew milquta mid-dbatija għax tilfu persuna għażiża jew ma setgħux ikunu magħha hija u tħalli d-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika u n-nuqqas ta' xogħol inislu l-biża dwar il-futur dejjem iżjed inċert għal familji tagħna. F'din l-esperjenza
xiftit jew wisq inħossuna bħall-ewwel komunità nisranija li jittest tal-Atti tal-Apostli jiddeskrivija b'din l-espressjoni sabiħa. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lill-Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu biex nollu quddiem Alla it-talb tagħna ħalli jagħti widen għal dak li qed nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu madwar il-Papa Franġisku li qiegħed isejjaħ lill-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija Omm Alla titlob għat-tmiem ta' dan it-tiġrib. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lill-komunità tagħna li aħna ġejna imsejħin nitolbu għat-tmiem tal-pandemija u b'mod partikolari f'dana il-jum ejjew fuq xewqa tal-Papa Franġisku ejjew nitolbu għall-umanità midruba. Nitolbukom biex tisru f'dan is-santwarju u nistiednu lil dawk li ma jistgħux ikunu preżenti biex tul dan il-jum kollu tinaqdu magħna fit-talb minn djarkom, mill-postijiet tax-xogħol tagħkom, mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. Tfawħar sitna issa lejn Omna Marija u flimkien ngħidu taħt il-ħarsien tiegħek nistgennu Om qaddisa ta' Alla la twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna. Eħlisna dejjem minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u imbierka. Ngħidu flimkien it-tlet avamarijiet li talbitna Omna Marija biex ngħidu ta' kuljum f'dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dijam, li tixet imħabtek, tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis l-lum qegħdin nofrdi l-Quddisa għal-Ruħ Joyce, Anthony, Marija u Joseph Buġeja. U l-lum il-Knisja qed tiċċelebra qegħdin niċċelebraw flimkien it-tifkira ta' San Giuseppe Ħaddiem. Jew nitolbu l-mulejjenna biex kif San Giuseppe għaraf is-sejħa tiegħu u kompla anke ħajtu kollha jaħdem biex irabbi lil Ġesu bħala servizz lejn Alla li kien ibnu, aħna wkoll nindunaw dejjem aktar li x-xogħol tagħna u servizz lill-oħrajn bħala parti mill-pjan ta' Alla biex is-saltna tiegħu tinxtaret fuq l-art. U biex nitħejju tajjeb bħal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna l-bib tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int ħlaqt kollox, int għamilt għall-bnedmin il-liġi tax-xogħol. Fi ħnina tiegħek għatina li bl-eżempju u l-ħarsien ta' San Giuseppe nagħmlu dak li jintrid minna u niksbu l-ħlas li wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Ġenesi u qal Alla ħanamlu il-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbieħat Alla ħalku, raġel u mara ħalakom, u berikom Alla u qalilhom, nislu u oqtru u imlew l-art u aħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha ikunu Alla jxin tagħkom u l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja. Nagħtihom il-ħaxix kollu waħdar Alla jxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u wara kollox kien tajjeb ħafna u dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk intemmu is-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. U bierek Alla is-seba' jum u qadsu għax fih waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien għamel fil-ħolqien. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, ngħidu flimkien, wettaq xogħol idejna mulej.
qabel ma twildu il-muntanji, qabel ma tnislu l-art bid-dinja minn dejjem ta' dejjem int u Alla. Wettak xogħol idejna mulej. Intraġġa il-bnedmin lejn it-trapp u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Wettak xogħol idejna mulej. Għalhekk kallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm se ddum. Ħen għal-qaddejja tiegħek. Wettak xogħol idejna mulej. Imliena kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħajjider emilek quddiem il-qaddejja tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem uliedhom. Wettak xogħol idejna mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu l-Kolossejn ħuti. Fuq kollox ilbsu l-imħabba li hi l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli islim ta' Kristu jsaltan fi qlubkom. Dak islim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed u ta' dan roddu ħajr lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu għamlu kollox f'isem il-Mulej Ġesu u roddu ħajr lill-Alla l-Missier permezz tiegħu. Kull ma tagħmlu għamluh minn qalbkom bħalli kieku lill-mulej u mhux lill-bnedmin. Għax tafu li għad tieħdu il-ħlas. Il-ħajja li ħejja għalikom il-mulej bħala wirt. Aqdu lil Kristu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Imbirek il-mulej minn jum għall-ieħor, jieħu ħsiebna Alla tal-ħelsien tagħna. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'pajjiżu u daħal jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom. Tant ġibhom li bdew jgħidu minn kisbu dan il-erf u dawn l-eġubijiet. Dan mhuwiex bin il-Mastru Daxxa, ommu mhijiex dik li jisimha Marija, uħutu Ġakbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda, uħutu l-bniet mhumiex kollha fostna qegħdin, minn minn kisbu dan kollu. Imma Ġesu għalilhom m'hemmx profeta li mhuwiex imweġġaħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U m'għamilx ħafna mirakli hemmhekk minħabba fin-nuqqas tal-fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-festa tal-lum, il-festa ta' San Ġusepp Ħaddiem, barra milli tpoġġilna il-San Ġusepp bħala immaġni fil-bidu ta' dan ix-xahar ta' Mejju, tenna wkoll nirriflettu ftit fuq waħda mill-affarijiet li aħna msejħin nagħmlu f'din id-dinja, hi x-xogħol. Ix-xogħol l-ewwel qabel kollox jgħinek biex taqla xi ħaġa ħalli jekk tkun tista' tgħix int u tgħajjex lil ta' madwarek. Però dan hu il-mod l-aktar bażiku ta' kif nistgħu nirrelataw max-xogħol. Ix-xogħol li rridu narawh minn lenti aktar profonda li hu mod ta' servizz lejn oħrajn u ta' servizz lejn Alla. Jekk inħarsu lejn kull tip ta' xogħol, anki jekk persuna ma tintaqgħat man-nies, forsi qiegħda f'xi storeroom tirranġa l-prodotti jew f'xi uffiċċju tara n-numri, l-accounts, dak kollu u ta' servizz għall-oħrajn. Allura l-ewwel qabel kollox ix-xogħol u servizz. Barra minn dan ix-xogħol
aħna msejħinnex bħala parti mill-pjan tal-għalina għall-umanità. Xin aħna nkunu xogħol bħala servizz għall-oħrajn biex xogħol tagħna Alla li ħoloq aħna qed inkomplu dan il-karatteristika ta' Alla li noħolqu. U din tpoġġi fina mbagħad ċerta responsabilità. Responsabilità lejn ix-xogħol tagħna, responsabilità lejn biex dak li qegħdin imħallsin għalih nagħmluh, u hemm ukoll responsabilità li min qed iħaddem jagħti paga ġusta u mistrieħ lil min qed jaħdem. Hekk fis-soċjetà tagħna bħal kull soċjetà oħra hawn l-estremi. Hawn min forsi jieħu paga kbira u ma jagħmel xejn, dik hi xi ħaġa ħażina inġusta u għandha tieqaf, u hawn min jaħdem ħafna u jispiċċa jitħallas bil-prekarjat, dik jar. Għalhekk importanti li minnu responsabbli u mhux inħallu f'idejn minnu fuq. Meta tara xi ħaġa bħal din, kulħadd għandu jitkellem. Anke jekk joffrulek job, jgħidulek inti tafni, ħantik dan il-job. U tieħu promotion u ma ħaqekx. Dik m'għandix tiġi aċċettata. Hekk San Giuseppe mill-banda l-oħra fil-ħajja tiegħu naraw li l-ħajja tiegħu kienet ta' servizz. Ma kienx marbut ma' dak li kellu. Fil-fatt naraw flessibilità kbira min-naħa ta' San Giuseppe. Beda l-ħajja tiegħu billi l-ewwel qabel kollox induna li l-mara tiegħu kienet ilha mhux bil-opra tiegħu, però bl-opra tal-Ispirtu Santu, aċċetta dak li qallu l-anġlu f'ħolma, qabel ma aċċetta kien diġà ddeċida li jibgħatha bil-moħħbi tan-nies, ir-rispett lejn il-persuna u mhux lejn il-liġi ta' żmienu. Però kien flessibbli wkoll biex ix-xogħol li kellu f'Nażaret iħallih biex isalva lit-tarbija u ħareb b'Ġesu l-Eġittu. U probabbli hemmhekk, anzi mhux probabbli żgur li l-Eġittu ma qagħdx iħares, però kellu jaħdem f'art barranija bid-diffikultajiet kollha li ġġib ruħha meta tkun taħdem f'art barranija. Giuseppe u Marija fl-Eġittu ma kinux tal-post, ma kinux jafu l-lingwa, kellhom jibdew mill-bidu. Allura dak ix-xogħol li jagħmel Giuseppe żgur li ġab miegħu anke diffikultajiet. Allura ejjew illum nitolbu l-Mulej Ġesu jenna biex fil-bidu tax-xahar ta' Mejju li aħna msejħin ukoll nirrelataw b'mod speċjali ma' Omna Marija kif saqsina l-Papa wkoll kif talabna b'mod speċjali bit-talba tar-Rużarju, però ejjew illum b'mod speċjali nirriflettu ftit fuq ix-xogħol tagħna. X'qed nagħmel fuq ix-xogħol jien? Qed nagħmlu bħala servizz, qed nieħu paga għal xejn, jew forsi qed naħdem iż-żejjed u mhix inħalli wisa għal ħajja. Fiskiet nitolbu fuq dan. Ħut il-eżis jew issaqnumu bil-wifqa u rresqu t-talbit tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqfijiet, għas-Saċerdoti biex il-Knisja tkompli fuq il-ħidma ta' Ġesu u fuq il-ħidma ta' San Giuseppe. Nitolbu. Tolbuk għalina l-kol mod speċjali għall-ħaddiema fostna biex ix-xogħol tagħna jservi bħala mezz ta' qdusija għalina u ta' servizz lill-oħrajn. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin ukoll il-Pellegrini College jżuru dan is-santwarju mod speċjali dawk għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Alleluia, alleluia, alleluia.
barena filupna vitama, kahayom ramfaruk sinrebir. Alleluia, alleluia, alleluia. It-tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħatiġi tagħna ta' Knisja qassa kollha tiegħu. U Alla għajn ta' kull ħnina ħares lejn dan l-offerti li aħna qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giuseppe u bit-tieba tiegħek għatina li id-doni li ressaqna quddiemek ikunu għalina ta' ħarsien bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew Missier Qaddis tajjeb taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvaturu fid-dej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbiet tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Joyce, Anthony, Marija u Joseph. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk. Għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
immexxija mill-istess spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla. Neħed nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Kelma waħda ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema disni.
talba tara din ħalli iblek amin. Xinofra ġismu u demmu kol fi sagrifiċjum demmi tal-Kalvarju. O missir Allahaj, inrodu lek ħaj, fi talba eukaristika ta' ibnek. Ma' udin ġewa fit, et nofru lek il-ġim, li tak fi sagrifiċju tal-Kalvarju. Nitolbu. Fiċċa kontana jitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Giuseppe nozzu l-imħabba li inti turi magħna u ngħixu dejjem fil-ħnina ta' paċi bla tmiem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.